allura speċi esperienzajt ħafna tipijiet ta' xogħol illi għaw deċa saċ ma kontx nagħmel. Hemm ukoll affarijiet illi kont nagħmilhom għawdex u m'għadniex nagħmilhom għaw, jiġifieri dejjem dejjem titgħallem fid-dinja. Issa inni 5 snin qiegħda associate unit manager dol-Post Natal Ward u qed naħdem night shift u qiegħda happy ħafna. Illum id-dinja saret village globali, anke jekk id-distanzi jibqgħu dawk li huma. Iżda il-mobilità ta' xogħol minn pajjiż għal ieħor sar iktar faċli. Dan jgħottu wkoll fil-każ ta' emigranti minn pajjiżna lill-Awstralja. Ħaddiema bi kwalifiki jew esperjenzi partikolari fil-qasam tas-saħħa jiġu aċċettati mingħajr wisq diffikultà. Iżda emigranti prospettivi lill-Awstralja jagħmlu tajjeb li jħejju ruhom kif jixraq għal din il-bidla ta' mentalità u ħajja. L-ikbar vantaġġ li għandna aħna bħala Maltin huwa ironikament l-lingwa Ingliża. Kien faċli għalina li niġu hawnhekk minħabba li għandna l-lingwa Ingliża, almost the second language for us. Nistudjaw anke bl-Ingliż fil-professjoni tagħna. Allura kemm għalija u kemm għal minn ġi pożizzjonijiet fil-ħelt hawnhekk, tobba u nersi oħra. L-Ingliż kien vantaġġ, kif nibdew naħdmu fis-sistema tas-saħħa fl-Awstralja hija very similar għal dik tagħna l-Maltin u ninkorporaw verament faċilment u malajr. Però għalija ma kienitx ħaġa faċli għax meta ġejtaw kienet isni dieħel the unknown, ma kellix idea. Ma kont qatt ħdimt fi sptarijiet barranin. Kelli ftit ta' esperjenza ta' sptarijiet Ingliżi, però li huma wkoll similar tagħna, però still dik il-biża' li ma tafx fejn insejjer kienet waħda kbira. Tittamel il-homework tiegħek tajjeb. Deċiżjoni toħodha jekk inti tagħmel tippjana sewwa. Ma tagħmilx passi ikbar milli tiflaħ tagħmel. Sawa, hawnhekk il-flus ma jikbrux fuq is-siġar bħalma ma jikbru mkien. Tittaħdem, ma taħdimx l-isfel tinżel. Ktaħdem, toqgħod bil-aqal u tqassam ix-xogħol u kollox bil-mod, bil-aqal hu għandek tmexxi. Nara li tmexxi aħjar hawnhekk għaliex il-pagi aħjar. Cost of living qatt li tiela l fuq għadu aħjar hija taħjar minn Malta, unfortunately. U għawa ħafna opportunitajiet għat-tfal u anki għalina, voglio għed nikbru issa, still hemm opportunitajiet li jiena jekk irrid inbiddel ix-xogħol għandi fejn immur iżjed hu, għandi fejn nagħżel hawn l-għażla. Għalbidu, Georgette sabeta xi ftit diffiċli biex tgħix mingħajr il-preżenza tal-familja. Iżda tistqar li l-Maltin u l-Awċin ġabu d-drawit tagħhom anki hawnhekk. Mingħajr ma jrid, l-emigrant Malti jkompli pratika stil ta' ħajja li kun ġim robbi bih fart welidu. Aw ħafna qdiet Maltin jagħmlu l-festi bħalma jagħmlu l-festi fis-sajf Malta għawdex. L-istess aw il-komitati jagħmlu l-festi tal-qaddisin kollha. U jerġa' aw ukoll l-iskola tal-Malti, inħajru ħafna l-itfal aħna biex imorru jitgħallmu l-Malti. Jiena l-Malti nħobbu ħafna, anke kif ikunu jridu jitgħallmu, jien dejjem hekk ngħidilhom. Nallimulkom jiena. Kien kunu jaħdmu t-tnejn, fimni, hawnhekk tmexxej mhux ħażin. Kien tkun bil-aqal u għaw fejn tiddaverti wkoll. Naħseb li tista' tibgħathom skola privata u iktar minn choices waħda, tista' tibgħathom skejjel tal-Knisja jew public. Jekk it-tfal ikunu jridu tibgħathom fejn tibgħathom dejjem se jimxu. Il-qpija wara l-iskola dejjem imorru sports, imorru music lessons, imorru acrobatics, jagħmlu minn kollox jiġifieri, laħqu ma kollox. Għandhom fejn jgħidew u jgħaddu l-ħin mal-familja wkoll. Il-qpija drawit Maltin għandna wkoll għaliex ċertu tradizzjonijiet bla ma trid tagħmilhom jasal ir-randan nagħmlu il-qasatat, jasallejt namlu il-qtalasel, il-figolli, il-miliet, dis-sena jmisnijin, aħna namlu kull sena jmissu xaħat, dis-sena jmisnijin. Għal-familja kolla bħalma jgħamil kullħat.
tieħu pjaċir, kulħadd jagħmel xi ħaġa ovvjament, ma nagħmel xi xogħol kollu jien, u kulħadd iġib xi ħaġa u nqattaw ġurnata il-familja kollha flimkien. Kif diġà kellna l-okkażjoni li ngħidu, Melbourne hija waħda mill-isbaħ bliet tal-Awstralja. Hija belt multikulturali fell-arti, l-isport u l-kultura jifjorixxu mingħajr batija. Ovvjament, teżisti differenza kbira bejn esperjenza ta' turist meta mqabla mar-rutina tal-ħajja ta' kuljum ta' min ikun jgħix hawn. Kif tkompli tgħidilna Denise? Kien qatt ma kont ġejt l-Awstralja qabel ma ġejna u bqajna, jiġifieri għalija kienet xokk minn pajjiż żgħir bħala għawdex. Ġiġġo l-Awstralja biżbiż dik il-ħaġa li biex tasal x'imkien għandek atleast tliet kwarti, titaħseb min si qabel biex titlaq mid-dar għax-xogħol. Ħallija li jien issa ma tantx noqgħod il-bord mill-isptar għalhekk noqgħod din in-naħa. Għax it-traveling vera joħorlok ħafna ħin. Il-driving hawnhekk ġo Melbourne tidra suq ġol freeways, tgħix kemm kont nibżgħal bidu, jiġifieri ħafna affarijiet u l-ħaġa oħra hija li hawnhekk tantaw kulturi differenti ta' nies. Inti you are dealing with nies illi ġejjin minn backgrounds ta' religjoni differenti, kulturi differenti. Jiġifieri differenti ħafna minn għawdex fejn kulħadd jaf il-kulħadd kważi konna nafu l-pazjenti kollha aħna qabel ma kienu jiġu. Jiġifieri hemm differenza kbira.